Sa mill-ewwel darba li ġejt hawnhekk quddiem il-poplu bħala Prim Ministru ta' pajjiż li beda jaffaċċja pandemija li ġiet deskritta bħala a crisis like no other, kont ċar ħafna. Qed li l-isfida ta' tmexxija tal-imxija tal-COVID-19 kellna inqisuha bħala maratona fejn naġixxu b'mod fejn ma naqtawx nifisna mill-ewwel. Spjegajt li dan kien u għadu prinċipju li jgħott għal kull aspett li ffaċċjajna. F'dak li kellu joħdilna ħsieb saħħitna, the lives, u dak li kellu jieħu ħsieb l-għajxien u l-kwalità tal-ħajja, the livelihoods. Jekkux meta ġejna għad-diversi pakketti ta' inċentivi finanzjarji li implementajna, jew jekkux dak marbut mal-miżuri restrittivi li kellna nieħdu minn żmien għal żmien. Miżuri li inbidlu skont l-analiżi xjentifika fi stadji differenti u l-parir espert tal-awtoritajiet tas-saħħa. Kif wara kollox sar f'kull pajjiż. Illum ninsabu f'mument partikolari. Dak il-mument meta nafu li żminijiet aħjar jinsabu ftit żmien biss il-bogħod. Il-wasla tal-vaċċin tatna l-ikbar tama. Qed ftit ta' xhur ilu li kellna nibdew l-2021 billi nagħtu t-tilqima. Kien hemm min iddubitani dakinhar. Però mhux talli bdejna l-2021 bil-vaċċin, talli għalaqna l-2020 bil-vaċċin. U llum aħna l-aktar pajjiż Ewropew li qed inlaqmu nies imqabbel mad-daqs tal-popolazzjoni tagħna. Fl-aħħar jiem bqajna niksbu aktar dożi tal-vaċċin. Nhar it-tnejn waslu 14,040 doża tad-ditta Pfizer. U fl-istess jum il-Kabinett approva n-nefqa ta' 2 miljuni oħra sabiex stajna nixtru 80,000 doża addizzjonali tad-ditta Moderna. Dan kollu qed jimlina b'kuraġġ. Ma jfissirx iżda li wasal il-mument li nistrieħu jew ngħidu li wasalna. Iva, se naslu u se naslu b'saħħitna. Iżda biex nagħmlu dan jonqos l-aħħar sforz. Qegħdin f'perjodu fejn irridu nibqgħu naġixxu b'responsabilità. Frar, xahar partikolari. Episodji bħall-eżamijiet u l-fatt li Jannar ikun ġie wara l-miliet normalment ifisser li l-ewwel xahar tas-sena ikun aktar kwiet. Imbagħad, tradizzjonalment, frar jerġa' jkun ta' żvok għal ħafna minħabba l-karnival. Xi btajjel ta' tfal mill-iskejjel u avvenimenti oħra. Iżda din is-sena tkun differenti. Qed nitlob ir-responsabilità tal-familji kollha. Qed nitlob li n-negozji jagħmlu ftit sagrifiċċju ieħor. Nifhem li l-aħħar xhur ma kinux faċli. U forsi kien hemm irrani jikraħ li ħadd deċiżjonijiet iebsa. Iżda ma nistgħux inċedu issa għax inkella nagħmlu s-sitwazzjoni tax-xhur li ġejjin aktar diffiċli. Għalhekk illum se nħabbru numru ta' miżuri u nestendu oħrajn. Qabel xejn l-attivitajiet tal-massa tal-karnival mhumiex se jsiru. Tul ix-xahar kollu ta' frar, il-ħin tal-għeluq tar-restaurants f'Malta u Għawdex ikun il-11 ta' filgħaxija u jiftħu mhux qabel is-6 tal-għada filgħodu. Il-projbizzjoni tal-ftuħ tal-każini u bars li diġà hemm fis-seħħ se tiġi estiża sal-aħħar ta' frar. Snack bars u kiosks se jibqgħu bir-restrizzjonijiet preżenti sal-aħħar ta' frar. Bejn il-11 u 17 ta' frar, qabel wieħed jitla' fuq il-vapur ta' Għawdex irid titteħidlu t-temperatura. Fl-istess perjodu min jitla' bil-vettura fuq il-vapur se jiġi mħeġġeġ li jibqa' fiha tul il-vjaġġ. Għal min ikun passiġġier bla vettura se jibqa' jkun hemm uffiċjali tal-leża, anzi se nżidu, li jassiguraw li kulħadd ikun libes il-maskra u jirrispetta d-distanza soċjali. Il-vapuri se jibqgħu jaħdmu b'nofs il-volum ta' passiġġiera b'sinjal ċar li filwaqt li Għawdex mhuwiex magħluq mhijiex l-istess atmosfera ta' snin oħra meta Għawdex kien ikun mimli bl-eluf
li jitilgħu għall-attivitajiet tal-karnival. Fl-istess perjodu se jkun hemm impenn ċar li l-awtoritajiet tal-infurzar fosthom il-Pulizija se jagħmlu rondi addizzjonali fir-Rabat, in-Nadur, Marsalforn u Xlendi. Filwaqt li Transport Malta u l-Leża se jżidu rondi speċjali fl-irħula l-oħra biex jassiguraw l-osservanza tar-regoli kollha marbuta mal-COVID-19. L-Awtorità Maltija għat-Turiżmu se tkun qed tagħmel spezzjonijiet spissi biex tiżgura li postijiet ta' akkomodazzjoni qed joperaw fil-parametri tal-liċenzja, partikolarment dwar il-kwantità ta' nies miġbura ġewwa fihom. Jiġifieri m'għadux se jkun permess li jkun hemm aktar nies milli hemm sodod liċenzjati f'kull post, kemm f'Malta kif ukoll f'Għawdex. Id-dettalji speċifiċi se jkun qed iħabbarhom il-Ministru Clayton Bartolo f'konferenza stampa oħra li ser tinżamm. Nifhmu li hemm min se jkun qed iħoss l-impatt ta' dawn id-deċiżjonijiet. Iżda, għal darb'oħra, il-Gvern immexxi minni mhux se jħalli lil ħadd waħdu. Fil-mument opportun se nerġgħu ngħinu bit-tqassim tal-vouchers. Nibagħtuhom meta jkun il-waqt, skont il-parir tal-awtoritajiet tas-saħħa u f'mument fejn in-nies ikunu jistgħu jużawhom liberament. Dan flimkien mas-sapport finanzjarju li diġà qegħdin nagħtu. Hemm imbagħad ukoll min għax kellu jagħlaq għal kollox minħabba l-miżuri restrittivi għandu bżonn għajnuna akbar. Fl-aħħar tas-sena li għaddiet ħabbarna €1,000,000 f'għajnuna addizzjonali lis-sidien jew lill-operaturi tal-bars u l-każini. Riżultat tal-miżuri li qed inħabbru llum ħadna d-deċiżjoni li l-għajnuna għall-bars u l-każini issa tiżdied għal aktar mid-doppju ta' dak li konna ħabbarna, jiġifieri minn €1,000,000 ta' għajnuna addizzjonali se titla' għal €2,200,000. Sal-aħħar ta' din il-ġimgħa se jkunu qegħdin jitħabbru d-dettalji mill-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo li nsellimlu għad-dedikazzjoni li qed juri fil-ħidma tiegħu. Nemmnu li dawn huma miżuri li huma bilanċjati, meqjusa u bilanċjati. Miżuri li fil-waqt li ma jitfgħux il-pajjiż f'lockdown jew nimponu ħinijiet li fihom in-nies iridu jissakru ġod-dar tagħhom jiġifieri l-curfew kif qed jiġri f'diversi pajjiżi Ewropej b'konsegwenzi koroħ li qed jarahom kulħadd, fl-istess waqt qed nibagħtu messaġġ ċar ta' responsabilità. Nappella lill-pubbliku biex jagħmel il-parti tiegħu u jsegwi dawn il-miżuri u l-miżuri l-oħra kollha tal-awtoritajiet tas-saħħa. Jekk wieħed jistaqsini x'nixtieq għall-4 ġimgħat li ġejjin, iwieġeb li nixtieq li nkomplu bil-ħajja fejn nagħmlu dak li hu bżonn u ngawdu l-familja. Iżda dejjem bil-qies u b'attenzjoni kbira. Li kieku kelli niddeċidi waħdi, kont nippreferi li fil-jiem tal-karnival inkomplu bir-rutina normali. Fejn it-tfal imorru l-iskola kuljum biex kemm jista' jkun il-familja tinġabar u l-vaganzi mitlufa jittieħdu iżjed il-qudiem. Però anke jekk dan ma jkunx possibbli, ma jfissirx li ma nistgħux nagħmlu frar li jkun xahar fejn jieħdu kull azzjoni meħtieġa biex innaqsu t-tixrid tal-pandemija. Il-poplu drani. Inħobb nappella għall-aġir responsabbli ta' kulħadd. Għax nemmen fil-Maltin u fl-Awċin. Iżda dan ma jfissirx li min jiġi jaqa' jqum mir-regolamenti se jgħaddi għalixxa. L-infurzar marbut mal-COVID-19 sal-lum wassal għal aktar minn 8,000 multa u saru ħafna iżjed eluf ta' spezzjonijiet. Mhux se neqfu issa. Anzi, se nkunu qegħdin nuru preżenza iktar u akbar b'saħħitha fi frar. Mhux biex indejqu lin-nies, iżda biex inkomplu nieħdu ħsiebhom. Bl-azzjonijiet tal-awtoritajiet tas-saħħa issalvagwardjajna s-saħħa tal-Maltin u tal-Awċin. Bil-miżuri li ħadna fl-aħħar xhur ħarisna l-impjiegi. Bil-ħila tagħna konna minn tal-ewwel li ksibna l-vaċċin, bil-ħila ta' poplu Malti maqut. Flimkien,
bħala poplu għamilna ħafna tajjeb quddiem din l-isfida globali. Dan hu pajjiż li fi ftit żmien ieħor ikun lest biex jitlaq jiġri. Biex flimkien nimxu l qudiem biex naslu hemm irridu nieħdu ħsieb xulxin sal-aħħar. Nirringrazzjakom. Fidek Chris. Grazzi Prim Ministru. L-aħbar tajba hi illi l-istrateġija tal-mod kif inlaqmu l-pajjiż illi konna nedejna u bdejna nimplementaw fl-aħħar tas-sena miexja eżatt kif ħabbarna, kif bassarna u kif pjanajna. Ġifieri illi matul ix-xahar ta' Jannar nkunu laqamna dawk il-persuni li għandhom il-fuq ma' 85 sena, nkunu laqamna l-maġġoranza tan-nies illi jaħdmu fis-settur tas-saħħa, frontliners mediċi, u nkunu laqamna l-maġġoranza tan-nies illi jgħixu li huma residenti fid-djar tal-anzjani. Dana għamilnieh u qed nagħmluh u fil-ewwel ġranet ta' frar kif ħabbarna ħnibdew nagħtu t-tilqim lill-persuni li huma l fuq minn 80 sena, fil-fatt minn għada ħajbdu ħerġin l-appuntamenti għal dawn il-persuni madwar Malta Għawdex, u wkoll ħanibdu nagħtu t-tilqim lill-frontliners l-oħrajn, jiġifieri n-nies bħalma huma fl-armata, fil-pulizija, fl-environmental health, fil-CPD u oħrajn. Da jfisser illi l-pjan tagħna illi sa Mejju nkunu laqamna l-persuni vulnerabbli kollha ħajkun seħħ. Naturalment, huwa xorta importanti illi nibqgħu naraw x'inhu jiġri madwarna, nibqgħu naraw il-numri illi għandna mhux biss fil-komunità imma anke fl-isptarijiet u fl-ITUs tagħna, u nkomplu nieħdu dawk il-miżuri, nirfinaw il-miżuri biex nżommu dejjem in-numri taħt kontroll. Meta fil-bidu tas-sena kien hemm għoli fin-numri u konna qegħdin naraw numri fil-komunità illi kienu aktar minn li konna qegħdin naraw f'Ottubru u f'Novembru, konna tkellimna u għedna rridu nanalizzaw u naraw jekk il-kawża ta' dak il-żieda fin-numri kienet ġo għax kienet daħlet ix-xitwa sew u naqset it-temperatura, jew għax kien hemm fostna il-possibilità li jkun hemm il-varjant, speċjalment il-varjant Ingliż, li allura seta' iwassal għal aktar firxa tal-mikrobu għax nafu li dak il-varjant jittieħed iżjed b'mod faċli, jew kienx riżultat ta' dak li ġara matul il-festi tal-miliet u tal-ewwel tas-sena. Mill-analiżi li għamilna jidher li l-varjant għalkemm kellna dawk in-numru ta' każijiet, 3 każijiet li semmejna mhuwiex daqstant responsabbli għaż-żieda fin-numri u li probabbilment l-ikbar kontribut għaż-żieda fin-numri kienu dak li ġara fil-miliet u fl-ewwel tas-sena. U allura rridu naraw x'inhuma l-problemi, x'ġara eżatt u nindirizzaw dawk il-problemi. U l-miżuri li ħabbar il-Prim Ministru huma intiżi għalhekk. X'kienu l-żewġ problemi? Żewġ problemi kienu li aħna għalkemm għalaqna l-barijiet u għalaqna l-gażini, numru, mhux numru kbir, ma numru konsiderevoli ta' restaurants għal xi ħin matul il-lejl kienu qegħdin xorta joperaw qishom bars. Jiġifieri li inti tmur ġo restaurant u minflok toqgħod qiegħda ma' mejda u tiekol, biss kien hemm ukoll qed isir it-taħlit qisu persuna marġu bars. Aħna nafu li meta inti toħroġ biex tiekol, il-probabilità li toqgħod bil-qiegħda u tkun ma' grupp ristrett, meta inti toħroġ biex tixrob biex tissoċjalizza li hija xi ħaġa sabiħa, imma f'dan il-perjodu perikoluża ħajkun hemm iżjed taħlit u allura iżjed riskju ta' infezzjonijiet. U allura il-miżura li ħabbarna tinħabbru llum illi r-restaurants jagħlqu f'11 ta' filgħaxija biex jieħdu l-aħħar ordni f'11 ta' filgħaxija, ma jagħlqu f'11 ta' filgħaxija ifisser illi il-messaġġ ċar meta tmur r-restaurant ħatmur biex tiekol, mhux ħatmur biex tixrob. U dana wara li jagħmlu sagrifiċċju tal-barżu tal-każini huwa floku illi dan ir-restaurants ma jservux ta' loophole biex ikun hemm dat-tip ta' attività illi hija perikoluża. Mela il-miżura illi r-restaurants jagħlqu f'11 ta' filgħaxija hija ntiża biex taqta' dan il-prattika li konna qegħdin naraw ġo numru ta' stabilimenti illi kienet isir it-taħlit mhux ta' restaurant fejn tmur tiekol imma simili għal dak li kien jiġri kieku baqgħu miftuħin il-bars. It-tieni problema kienet u rajniha illi minkejja l-appelli tagħna dawk li ma setax jiġri barra, ġifieri li jkun hemm gruppi ta' aktar minn 6 min nies
u attivitajiet kbar, matul il-festi tal-miliet u l-ewwel tas-sena ġara ġewwa u kellu l-impatt allura fuq in-numri li żdiedu matul ix-xahar li għadda. Ħafna minn dawn l-attivitajiet vera kienu attivitajiet li saru fid-djar tal-familji għax fil-miliet huwa tradizzjonali li tistieden il-qraba, imma oħrajn kienu permezz ta' nies li marru nġemgħu flimkien ġo akkomodazzjoni illi krow għal ftit ġranet. U għalhekk meta nafu li fi żmien il-karnival dina hija drawwa li tiġri wkoll, qegħdin nagħmlu din il-miżura illi ħankunu qegħdin stretti ħafna fuq mhux min jikri, min huwa l-kerrej illi min għandu l-liċenzja biex jikri stabbilimenti bħalma huma flats, bħalma huma djarji u bħalma huma farmhouses u l-liċenzja tobbligah illi jkollu numru speċifiku ta' kemm jistgħu nies joqogħdu ġo dik ir-residenza, dak in-numru ma jistax inqabeż. Ġifieri jekk int għandek farmhouse li tista' tikkrea biex joqogħdu 4 min nies, ma tistax ikollok 5, 6, 7 u 8. U dana ħanpoġġu l-onus, ħanpoġġu r-responsabilità fuq min jikri. B'riskju għall-liċenzja tiegħu. Ġifieri l-messaġġ huwa ċar, il-liċenzja u n-numri qegħdin hemmhekk biex inżammu. U b'dan il-mod nkunu qegħdin ukoll inwasslu l-messaġġ illi mhuwiex permessibbli illi jkun hemm aktar nies milli huwa liċenzjati dawn l-istabbilimenti biex iżommu. Ovvjament il-bars u l-gażini kif qal il-Prim Ministru diġà ħajbqgħu magħluqin għal matul dan ix-xahar. Aħna nemmnu li dawn il-miżuri ħajkomplu iżommu n-numri stabbli, jiġifieri jżommu n-numri l-iżjed importanti ta' nies li jitlu fl-ITU stabbli ħalli ma jkollniex sitwazzjoni li għandhom pajjiżi oħrajn fejn hemm aktar pazjenti milli hemm postijiet li wieħed jista' jtihom il-kura fihom li dejjem kienet lantana u tibqa' tkun lantana, però sa dan it-tant aħna għadna konfidenti illi bin-numri ta' vaċċini li aħna ksibna u li għadna qegħdin niksbu mingħand il-Pfizer u mingħand il-Moderna speċifikament nibqgħu noħorġuhom fi żmien illi jaslu biex bekk inkomplu nlaqmu l-poplu Malti Wawċi. Illum kellna l-aħbar li Sanofi li hija waħda mill-kumpaniji li aħna kellna wkoll permezz ta' ftehim mal-Unjoni Ewropea ftehim magħhom ħadd tkun qiegħda tipproduċi l-vaċċin tard, ġifieri lejn l-2021. L-AstraZeneca bħalma tafu intkom għadhom għaddejjin f'taħdidiet bħalissa mal-European Medicines Agency u allura iżjed jidher l-għaqal tagħna illi aħna kellna kuntratti ma' kumpaniji diversi biex anke jekk ma jkunx hemm kumpaniji oħrajn li fil-Moderna u l-AstraZeneca u l-Pfizer, skużawni, fil-Moderna u l-Pfizer għandna dożi biżżejjed biex inkunu nistgħu nlaqmu lill-poplu Malti Wawċi. Jekk l-AstraZeneca tiġi wkoll nkunu nistgħu nġibu t-timelines iżjed il-qudiem. Però dan huwa l-pjan tagħna qiegħed iseħħ, aħna għandna fiduċja fix-xjenza, jiena l-bieraħ kont wieħed milli ħadd it-tilqima, għallu li forsi tikbir li xari ma sfortunatament ma kibritnix, s-sada ma kibritnix. U għallura nawguraw illi nkomplu għaddejjem dan il-ritmu tajjeb biex il-targets tagħna illi nilħu il-vulnerabli kollha sa Mejju li ġej nkunu l-ħanija. Grazzi. Sa matul di l-pandemija kollha aħna dejjem ibbażajna dak kollu li konna qegħdin nagħmlu fuq ix-xjenza u fuq l-evidenza li kollna f'idejna. Infatti, jekk naraw il-miżuri ta' prevenzjoni kollha li aħna għamilna rakkomandazzjoni tal-ħasil tal-idejn li inti tevita d-distanza l-użu ta' dawn il-maskri, dejjem konna qegħdin naraw x'qed turina x-xjenza u l-evidenza u dejjem nimxu fuqha. U dak huwa xi ħaġa importanti ħafna li x'inti hemmhekk taf li qed timxi fuq is-sod. Kull meta investigajna l-każijiet dejna mxejna u għamilna l-assessment tagħna ta' kif nafu aħna li jinferex dan il-virus. Meta aħna npoġġu n-nies f'kwarantina, npoġġuhom għaliex nafu li dawn jistgħu jkunu ta' riskju għal ħadd ieħor. Anka meta aħna rajna il-mezzi ta' mitigazzjoni li aħna nkunu qegħdin nagħmlu rakkomandazzjoni għalihom, dejjem kienu qegħdin abbażi ta' dak li konna qegħdin naraw. U propju dawn il-miżuri li qegħdin jitħabbru llum huma bbażati fuq dak li aħna rajna mill-każijiet li kien qiegħed ikollna. Kienet xi ħaġa li rajna li l-maġġor parti tal-każijiet li kellna fiż-żieda tagħhom kienu qegħdin minħabba clusters fejn kellna numru ta' nies li kienu qegħdin jiltaqgħu ma' xulxin. Kienet xi ħaġa li stennejnija, xi ħaġa li aħna widdibna fuqha, però kien hemm
ċertu nies fil-popolazzjoni li xorta iltaqgħu flimkien. U l-konsegwenzi batajnijom kollha flimkien. Batewhom dawk in-nies li mardu, batewhom in-nies ta' madwarhom għaliex kellhom joqogħdu kwarantina, batajnijhom aħna bħala tim għax ridna naħdmuhom u batewhom il-frontliners kollha u anka dawk in-nies li propju kienu pożittivi. U allura hekk aħna ħajkollna nagħmlu iktar miżuri, il-fatt li issa qegħdin inħarsu l-qudiem ta' x'jista' jiġri propju fi frar, ħalli aħna kemm nistgħu nikkontrollaw iktar is-sitwazzjoni, però nappella għal responsabilità. Għandna stampa ċara ħafna ta' kif telgħu in-numri wara il-miliet. U stampa ċara wkoll li bdejna bil-mod il-mod tara li jkollok fluctuations u anke xi ftit jibdew niżlu il-każijiet. U allura ma rridux li dak li ġara fil-miliet jerġa' jiġri issa u għalhekk qegħdin nagħmlu dawn il-miżuri. Bħalissa qegħdin fażi fejn aħna qegħdin nkomplu nifirxu it-tilqim tagħna. Però huwa importanti li f'din il-fażi nibqgħu għaddejjem dawk il-miżuri li kellna. Għaliex sakemm aħna jkollna l-parti sostanzjali mill-popolazzjoni tagħna li tkun imlaqma u jkollha l-immunità għal dan il-virus, aħna rridu nkomplu nsegwu dak kollu li tallimna u dak kollu li aħna għamilna biex nkomplu nikkontrollaw is-sitwazzjoni. Allura appella għal kulħadd. Nitalmu minn xulxin, nitalmu minn dawk in-nies li huma rnexxielhom xorta igawdu l-miliet imma mxew mar-regoli li inti teveda li jkun ħafna nies ma' xulxin għaliex nafu li hemmhekk jista' jinfirex. U allura permezz ta' dawn il-miżuri aħna nkunu nistgħu nibqgħu għaddejjin ukoll bil-kontroll tas-sitwazzjoni imma anke nkunu qegħdin għaddejjin bit-tilqim tan-nies biex bil-mod il-mod ikollna iktar nies li huma mlaqmin u iktar protetti. Wara nofsinhar tajjeb Nigel Mifsud minn Television Malta, żewġ mistoqsijiet. L-ewwel nett dan il-perjodu huwa popolari wkoll mas-safar. Se jkun hemm xi aġġornament fuq l-Amber List jew xi restrizzjonijiet oħra ma' pajjiżi bħal Renju Unit u pajjiżi oħra. Tieni mistoqsija hija dwar restrizzjonijiet li tħabbru llum. Se jkun hemm xi tip ta' multi naf li semmejtu l-liċenzji ta' min qed jikri l-farmhouses u l-postijiet ta' akkomodazzjoni, però se jkun hemm multi anke għal min ser ikun qed jabbuża mis-sistema. Grazzi. Dwar il-kwistjoni tal-infurzar, ħanitkellmu dwar infurzar iktar milli dwar multi. Il-multi jkunu l-konsegwenza ta' min ma jobdix ir-regolamenti. Se jagħmel konferenza stampa kif tkellimt aktar qabel speċifika il-Ministru Clayton Bartolo, però iva mhux se jkunu biss da miżuri li qegħdin nagħmlu li ma jkollhomx konsegwenza magħhom, għaliex inkella jkun hemm is-sogru li jekk ma jkunx hemm dik il-pjena marbuta magħhom f'nuqqas ta' osservanza jkun hemm is-sogru li ma jiġux obduti. Però kif semma d-Deputat Prim Ministru wkoll l-enfasi se tkun fuq is-sit. Jiġifieri min qiegħed jikri proprjetà tiegħu irrid jiżgura li qed jikrija lil numru ta' nies li ma jeċċedix l-ammont li hemm fil-liċenzja. Mela jekk inti għandek numru ta' sodot liċenzjati għal dak l-istabbiliment jekk hijiex farmhouse jekk hijiex forma ta' akkomodazzjoni oħra, tittara huwa obbligu tiegħek li tara li dak in-numru ma jiġix maqbus. Għal dak li huwa safar jista' jispjega d-Deputat Prim Ministru naf li hemm announcement li għandu jsir mill-ECDC. Forsi jista' jispjega. Dwar l-Amber List palma ta' finti ngħid aħna kull ġimgħa naġġornaw. Issa ġieli jkun hemm aġġornamenti li jkunu sinifikanti ġieli ma jkunx hemm x'naġġornaw. Imma kull jum għandna l-kriterji li aħna nkunu qegħdin naraw minn informazzjoni li tkun taslilna mill-pajjiżi diversi ta' dawk il-pajjiżi li jaqgħu fil-Green List, l-Amber jew saħansitra ir-Red List. Iva ħanibqgħu nżommuha, nibqgħu nasservawha. Fejn jidħol il-kwestjoni tal-varjant minn din il-ġimgħa jiena l-bieraħ ħabbart li rdoppjajna n-numru ta' sequencing. U fil-fatt rdoppjajna n-numru ta' sequencing u l-ġimgħa dieħla ħanerġgħu nirdoppjaw, jiġifieri nirdoppjaw darbtejn. Li jfisser li issa minn din il-ġimgħa qegħdin nagħmlu sequencing tal-virus fuq biex nfittxu l-varjant fuq kull min ikun pożittiv u jiġi minn barra. S'issa konna qed nagħmlu fuq kull min ikun pożittiv illi jkun ġej mill-Renju Unit. Minn din il-ġimgħa bdejna nagħmluh fuq kull min huwa pożittiv illi jkun ġej minn barra l-pajjiż. Apparti numru ta' persuni ta' każijiet oħrajn illi nieħdu li jkun rappreżentattiv ta' min jiġi pożittiv ġewwa pajjiżna li qed nagħmlu sequencing fuq. Biex bekk nkunu dejjem viġilanti, anzi viġilantissimi għal possibilità ta' varjant ġewwa pajjiżna.
ħanżid punti ieħor Nigel ma dak li saqsejtni. Mod realistiku f'pajjiżna nitkellmu dwar il-wasla ta' turisti. L-ammonti huma dak li huma naqsu drastikament. Jekk qed nitkellmu dwar safar il-barra minn Malta, ġifieri Maltin jew Awċi li se jsifru għall-vakanza tagħhom, ir-realtà hija li probabbilment dan mhux se jiġri għaliex għandna l-Ewropa tista' tgħid kollha kemm hi lockdowns, curfews, il-biraħ semmejt is-sitwazzjoni tal-Olanda. U hemmhekk kemm vera tapprezza kemm f'pajjiżna qegħdin ngħixu f'ġenna. Meta tara x'qed jiġri fl-Olanda, sitwazzjoni tal-curfew, x'waslet tista' tissejħilhom irvellijiet, violenza, tkissir, ħruq, rajnieh kollha quddiem għajnejna, s-sitwazzjoni fl-Italja kif inhi. Is-sitwazzjoni fil-bqija tal-Ewropa, jiġifieri r-realtà irridu napprezzaw u għalhekk tal-miżuri li għamilna llum irridu napprezzaw dak li qed ngħixu f'pajjiżna fih illum u dak li għamilna llum huwa biex nippreservaw il-fatt li aħna nistgħu b'ċertu restrizzjonijiet ngħixu ħajjitna u importanti li ma nitilfux dak li għandna sal-lum. Il-Wara l-Ofsenar tajjeb Monika Ġus minn Newsbook. Għandi żewġ mistoqsijiet. Dal-aħħar ġie rrappurtat li persuna mit bil-COVID id-dar tiegħu anzjan. Tistgħu forsi tgħidulnek huwa kienx pożittiv qabel jew post-mortem u jekk tinkwitakomx is-sitwazzjoni li forsi mutu weħidhom. It-tieni mistoqsija hija rigward persuni vulnerabbli li għadhom żgħażagħ jew li għadhom inqas minn 80 sena, dawn meta se jkunu qegħdin jirċievu l-vaċċin? Forsi tal-każ speċifiku naqra l-Superintendent Zapur fuq il-persuni vulnerabbli aħna għedna rollout semmejnieh fil-bidu mill-parti mill-istrateġija illi anke ppreżentajt fil-Parlament, illi wara li issa bdejna minn għada jibdew ħerġin l-inviti għal persuni ta' fuq 80 sena u dawna il-pjan tagħna u li nlaqmuhom matul ix-xahar ta' frar, imbagħad il-cohort li jmiss ikunu n-nies li huma vulnerabbli, ġifier dawk il fuq minn 70 sena u kull min huwa vulnerabbli ta' kwalunkwe età. Ġifieri qed nitkellmu fuq kwestjoni ta' ftit ġimgħat fejn imbagħad nkunu qegħdin nagħtu il-vaċċini dawn il-persuni vulnerabbli. Millum bdejna nlaqmu nofru, għax ovvjament xejn hu mandatorju, it-tilqima lil dawk il-persuni li għandhom il-kanser u li jkunu ħajbdew il-kimoterapija. Ġifieri diġà bdejna nagħmlu dan tip ta' tilqim. Ovvjament l-antanu li laqmu il-vulnerabbli kollha kemm jista' jkun malaj u eventwalment il-poplu kollu. Meta jkollna xi każijiet li jmutu fid-dar tagħhom li ġieli jiġru dawn is-sitwazzjonijiet u meta titkellem mal-familja u jkun hemm xi suspett li dal-persuna kellu xi mart respiratorju, la darba mbagħad il-katavru jkun wasal fil-kamra mortwarja tagħna, aħna nagħmlu swab wara li jkun miet persuna biex aħna jekk ikun hemm xi suspett li dan il-persuna seta' kellu l-COVID hemmhekk aħna nkunu qegħdin nikkonfermaw. U propju kellna każijiet oħra qabel ukoll fejn kienet din is-sitwazzjoni u allura aħna hemmhekk nagħmlu t-test u propju f'dan il-każ ħareġ li kien pożittiv. Dan nagħmluh kemm biex nikkonfermaw x'kien il-każ imma anke wkoll biex aħna qed jiggwidana kif aħna jista' jsir il-handling ukoll tal-katavru. Din hija xi ħaġa li meta ssib inti pazjent li jkun COVID positive, hemmhekk jista' jkun li meta jkollu kundizzjonijiet mediċi oħra, jista' jkun li l-COVID tkun aggravat il-kundizzjoni medika tal-persuna li mbagħad tkun setet waslet għall-mewt. Nsalmilkom, Prim Ministru, Deputat Prim Ministru, Professor Gawci, Karla Zoppardi minn Malta Today. Għandi 3 mistoqsijiet. L-ewwel waħda, qedtu li kien hemm ristoranti, snack bars li bdew jinbidlu f'bars wara ċertu ħin. Se żidu wkoll l-infurzar għax-xahar ta' frar. Imma din mhux ammissjoni li l-infurzar fl-istabbilimenti dawn l-aħħar xahrej kien laxk. It-tieni mistoqsija, kif se jsir infurzar fuq farmhouses flettijiet għal kiri li mhumiex liċenzjati li m'għandhomx il-liċenzja ta' farmhouse, eċetera. U tielet mistoqsija naħseb iktar tista' tirrispondini inti Deputat Prim Ministru, Malta kemm ser tirċievi inqas dożi mill-vaċċin AstraZeneca. Grazzi. Karl, ma naqbilx illi dak li qed inħabbru llum huwa konsegwenza li kellna x'infurzar li ma kienx effettiv, il-fatt kien li r-restaurants ma kellhomx il-limitazzjoni tal-ħin li fih jalqu. U allura kellek attività li persuna marret kielet u mbagħad baqgħet tixrob hemmhekk. Aħna qegħdin ngħidu li għax-xahar ta' frar u qed nillimitaw għax-xahar ta' frar anke minħabba l-festi tal-Karnival, jekk se jkun hemm il-festi tal-Karnival, jiena diġà esprimejt x'inhija x-xewqa tiegħi. Dik ma tiġrix, jiġifieri li inti jkollok nies li jibqgħu jixorbu wara li kielu mhux prudenti li ssir.
U għalhekk le ma naqbilx li ma kienx hemm nuqqas ta' infurzar, iżda qed ngħidu wkoll aħna nkomplu nżidu l-infurzar. U ħanaraw li nkunu viġilanti rigward il-mod kif se jsir il-metodu ta' kif se jsir l-infurzar fil-farmhouses postijiet oħrajn ta' akkomodazzjoni, kemm f'Malta kif ukoll f'Għawdex se jkun qed jispjega d-dettalji il-Ministru Clayton Bartolo se jkun hemm konferenza stampa speċifika kemm dwar dak is-suġġett kif ukoll dwar il-mod kif il-2.2 million euros li semmejt illum se jkunu qed jitqasmu bejn is-sidien tal-bars u l-każini jew l-operaturi skont il-każ. U għamilna numru ta' diskussjonijiet, rajna li għandna sistema li tista' tagħmel infurzar li huwa wieħed effiċjenti, però fl-aħħar mill-aħħar tagħmel kemm tagħmel infurzar hija r-responsabilità tal-poplu. L-appell tas Supretendent tas-Saħħa Pubblika kien ċar, l-istess għamel id-Deputat Prim Ministru l-istess għamilt jien, hija kwistjoni ta' kemm se nkunu responsabbli. Qegħdin f'xahar li nemmen li huwa kruċjali. Jiena tinħares li minn Marzu nibdew it-triq tal-irkupru ekonomiku. Jekk aħna se nkunu irresponsabbli fi frar, allura dak it-timeline li tkellim dwaru kemm il-darba ma jkunx possibbli li nilħuh. Jekk inkunu kull wieħed u waħda minna ikun responsabbli nibqgħu viġilanti, jiena nemmen illi fi frar f'Marzu nistgħu nibdew din it-triq tal-irkupru ekonomiku, imma għal weekend wieħed, qed nitkellmu weekend wieħed tal-Karnival. Ejja ngħidu hemm lok ta' sakrifiċċju kollettiv, jew responsabilità kollettiva. U nagħmel dan l-appell ukoll partikolarment lill-stakeholders kollha involuti ejja ħalli nagħmlu sagrifiċċju flimkien. Dwar il-kwistjoni l-oħra twiġbu inti Chris jekk jogħġbok lil Karl. Karl, il-kwistjoni ta' kemm għandna dożi tal-AstraZeneca u kemm ħajkonna ġewwa pajjiżna. Aħna meta lejn il-bidu tal-pandemija konna bdejna naraw l-importanza li jkun hemm Joint Procurement Ewropew għal-vaċċini kollha, konna għamilna l-ordnijiet tagħna mill-iżjed 6 kumpaniji li deru li setgħu jkunu quddiem, ġifieri apart il-Pfizer, il-Moderna u l-AstraZeneca, il-CureVac, l-Janssen u s-Sanofi. Sanofi għadhom kemm informawna li mhux se jkollhom vaċċin din is-sena, allura jista' jkun is-sena d-dieħla. Il-Pfizer u l-Moderna bħalma tafu huma diġà liċenzjati u qegħdin nużawhom ġewwa pajjiżna, il-Janssen u l-CureVac għadhom fil-proċess, l-AstraZeneca ħardet il-liċenzjar mingħand l-MHRA fl-Ingilterra imma ġewwa l-Unjoni Ewropea għad m'hemmx il-liċenzjar tagħha, għad m'hemmx l-awtorizzazzjoni tagħha. Fil-fatt għaddejjin, as we speak, negozjati bħalissa mhux negozjati għaddejjin l-iskrutinju tad-data li tat l-AstraZeneca lill-European Medicines Agency f'dawn il-ġranet. Jekk tiġi l-AstraZeneca li aħna għandna miljun doża tagħha, allura merħba biha, nieħdu piġir biha u tajjeb ħafna għax nkunu nistgħu nġibu l-qudiem daw it-timelines illi jedna. Però t-timelines kollha li semmejna, ġifieri li konna il-popolazzjoni ta' vulnerabbli mill-aqma sal-aħħar ta' Mejju, li konna l-herd immunity sa' Settembru. Dawk il-num li semmejna ta' meta ħanlaqmu l-vulnerabbli, meta ħanlaqmu l-over-80s, eċetera. Dawk kollha ma jiddipendux fuq l-AstraZeneca. Dawk huma kollha timelines li nistgħu nleħqu jekk ikollna biss, jibqa' għandna biss, nibqgħu biss bil-Pfizer u bil-Moderna. Jekk tiġi l-AstraZeneca jew jiġu vaċċini tal-CureVac jew l-Janssen qabel, dawk il-timelines inġibuhom iżid il qudiem. Ġifieri aħna l-għal tagħna kien dak illi ordnajna mingħand ħafna kumpaniji differenti. Mhux kulħadd tagħmel hekk fl-Ewropa għalhekk hemm diskussjonijiet u hemm rekkriminazzjonijiet qawwija minn diversi pajjiżi lejn il-Pfizer u lejn l-AstraZeneca. Aħna qegħdin f'pożizzjoni aħjar li nixtiequ li tiġi, imma jekk ma tiġix xorta ħanżommu mat-timelines li pjanajna. Tajjeb Major Frankalanza minn Net Television. Prim Ministru, għalaqna l-gażini, għalaqna l-ristoranti, ftaħna l-iskejjel u n-numri baqgħu dok li huma. Xorta għadek tgħid u tinsisti li minn Ġunju li ġej ħankunu business as usual u tieni mistoqsija. Għalfejn qed tibqa' tgħid li l-qat qed jonqos, jiġu statistika li ħarġet mill-NSO wriet li l-qat żdied. Għax qed tibqa' tgħid li qed jonqos u minnaħa tiegħek x'qed isir konkret biex dawn jonqsu. U mistoqsija għall-Ministru Fern, forsi tgħidilna eżatt meta ħajkun qed jitlaqmu l-edukaturi kux il-ġimgħa d-dieħla xahar d-dieħel, forsi tgħidilna eżatt meta. Grazzi, m'intix korretta meta qed li ingħalqu ristoranti. Ristoranti ma nagħlqux. L-li semmejt il-ristoranti u koll. Il-ristoranti ma nalqux. Dwar il-numri spiegat tajjeb il-Supretendent għas-saħħa pubblika, kieku ma kienx għal-miżuri li għamilna, pajjiżna kien jiġi fl-istess sitwazzjoni
li ġew fiha pajjiżi oħrajn. Pajjiżi oħrajn għandhom miżuri ferm u ferm aktar stretti, għandhom il-lockdown, għandhom il-curfew. U minkejja dan kollu għandhom rata ta' trasmissjoni ta' infezzjonijiet u rata ta' mwiet li dik li jemmen xalfejn nitkellem dwar jien għaliex jista' jara kulħadd. U għaldaqstant bis-saħħa ta' dan il-miżuri li għamilna li kienu bilanċjati. Ma morniex la overboard u waqqas morna f'direzzjoni li ngħidu ma nagħmlu xejn. Morna b'miżuri kalibrati biex nipproteġu the lives and livelihoods. Fost oħrajn nipproteġejna u gburi li proteġejna iva l-impjiegi. U l-impjiegi ma proteġejnihomx b'kombinazzjoni jew billi għadna nitkellmu jew billi ddeċidejna li ma niddeċidu xejn. L-impjiegi proteġejnihom b'miżuri konkreti, proteġejnihom bil-weight supplement fost oħrajn. Miżura ewlenija li waslet biex jipproteġejna għexieren ta' eluf ta' impjiegi. Nfakkar id-tbassir fil-bidu tal-pandemija kien illi f'pajjiżna se jkollna għexieren ta' eluf ta' persuni qiegħda bla xogħol li mhux qed jaqalgħu il-ħobża ta' kuljum biex nifhmu minn fejn tlaqna u nħarsu lejn pajjiżi oħrajn u naraw li dak id-tbassir li huma wkoll kellhom sar realtà. F'pajjiżna bis-saħħa ta' dak il-miżuri li għamilna s-support, il-financial support li tajna lin-negozji li tajna lil ħaddiema, l-iskema tal-vouchers, l-iskema tas-soft loans li tajna lin-negozji tagħna, l-posponiment tat-taxxi, il-support li tajna lin-negozji fuq il-kontijiet tad-dawl, il-support li tajnihom fuq il-kirjiet tagħhom, l-iskema ta' vouchers li għad toħroġ qed nitkellmu kważi 50 miljun euro oħra vouchers li ħajtqasmu fl-ekonomija tagħna biex jiġi inċentivat il-konsum. Daw kollu huma miżuri li aħna minna illi kieku ma għamilnihomx kieku l-qatt sploda l fuq. Jiġifieri ejja nifhmu, ejja naqblu li bis-saħħa ta' dak li għamilna ipproteġejna l-għajxien tan-nies, ipproteġejna n-negozji tagħna. U jekk issaqsini għad-domanda, qed iddaħħlu bir-rispett kollu jiena nirrispetta l-ħidma kbira tagħkom bħala ġurnalisti, ma għandek sezzjoni, u mhux qed nitkellem dwar ġurnalisti, għandek sezzjoni li hija xpronata minn naħa tal-oppożizzjoni, dal-messaġġ li aħna se ndumu biex nirritornaw għan-normalità. Diġà saqsejtni din id-domanda aktar kmieni din il-ġimgħa se ndumu biex nirritornaw għan-normalità. In-normalità se nirritornaw għaliha fit-timelines li ħabbart aktar qabel u determinat li nibqgħu naħdmu sabiex niġu iva għan-normalità li m'għandhomux. U għandna nieħdu pjaċir li niġu għan-normalità malajr. Ma ħniex noqogħdu ndaħlu id-doom and gloom fin-negozji tagħna u fin-nies tagħna li mhux se naslu għan-normalità fi żmien li rridu. U għalhekk li għamilna dal-miżuri kalibrati, mhux eċċessivi kalibrati biex niżguraw li f'Marzu nibdew dik it-triq tal-irkupru ekonomiku u naslu fejn irridu naslu. Jien għandi fiduċja sħiħa fl-awtoritajiet tas-saħħa tagħna, fiduċja sħiħa Deputat Prim Ministru, Supretendent tas-Saħħa Pubblika, fiduċja fil-Ministru għat-Turiżmu li iva bis-saħħa tiegħu se nerġgħu wkoll inġibu t-turiżmu lejn pajjiżna bis-saħħa tal-ħidma kollettiva li qegħdin nagħmlu determinat li nibqgħu naħdmu aħna ma jaqtalna qalbna xejn. Jien se nibqa' naħdem flimkien mal-bqija tat-tim tiegħi sabiex dan il-pajjiż nerġgħu inġibuh fejn verament jixraqlu. L-edukaturi bħalma taf inti hemm ukoll u anke bħalma tħabbar wara li kien hemm diskussjonijiet mal-union, ħajkunu dak il-grupp li jitlaqqa eżatt wara il-frontliners li issa ħanibdew nlaqmu minn nhar il-ħamis li ġej. Il-ħamis li ġej mhux għada bħala ta' ġimgħa, kif diġà ħabbar se nibdew nagħtu t-tilqim lil dawk il-frontliners l-oħra li mhumiex mediċi, ġifieri l-Pulizija, l-Armata, l-Environmental Health, CPD, eċetera. Dak il-grupp huwa pjanat illi naqmu f'temp ta' ftit ġimgħat u immedjatament wara jibdew mhux biss l-għalliema ma l-istaff kollha tal-iskejjel. Skont il-ftehim mal-MUT. Kien hemm ftehim madwar il-mejda fil-preżenza tas Supretendent tas-Saħħa Pubblika, poġġejna madwar il-mejda hawnhekk stess u ntlaħaq ftehim, jiġifieri. Intlaħaq skont il-ftehim, hemm ftehim maqbul mal-MUT. Good afternoon, Jacob Wallino from the Malta Independent. I have one question for the Prime Minister, please, and one for the Deputy Prime Minister. We have received reports of crowds gathering in Pajaville. Do you think that there should be more enforcement taking place? And for the Deputy Prime Minister, how many vaccines will Malta be receiving, especially after AstraZeneca has been approved, given that we will have a shortage of them? Thank you. Dwar id-domanda
persuni li qegħdin jinġabru f'gruppi. L-ewwel nett hemm diġà il-limitazzjoni tan-numru li dik toħroġ minn miżura restrittiva li konna għamilna ferm aktar qabel. Hemm l-infurzar u l-infurzar huwa wieħed effettiv u dan huwa rifless kemm fil-numru ta' spezzjonijiet li saru kif ukoll fin-numru ta' multi li jingħataw. B'dak li se nkunu qed nagħmlu fil-jiem li ġejjin għaliex qed naraw illi il-weekend tal-Karnival jista' jkollna fih ripetizzjoni ta' dak li ġara fil-festi tal-Miliet u dik żgur ma rridux għaliex dan huwa l-mument fejn we cannot afford li jerġa' jkollna ripetizzjoni tal-festi tal-Miliet f'mument fejn qed illaqmu n-nies tagħna fejn qed naraw li f'Marzu rridu morru għal dan il-bidu tal-irkupru tal-irkupru ekonomiku żgur ma nistgħux naqgħu lura fit-timeline tal-pjan illi għandna. Għal daqstant iva l-kwistjoni tal-infurzar dejjem ittieħdet b'serjetà u se tkompli tittieħed b'serjetà, hemm nerġa' nappella għas-sens ċiviku ta' responsabilità ta' kulħadd. Min-naħa għandek il-kwistjoni tal-awtoritajiet li se jagħmlu l-ispezzjonijiet u l-infurzar kollu fejn meħtieġ, però mbagħad nagħmel dan l-appell lill-poplu wkoll biex jibqa' jikkopera nifhem li tlabna ħafna u ħafna sagrifiċċji mingħand il-poplu tagħna. Ġifieri aħna ilna mis-7 ta' Marzu tas-sena li għaddiet nitolbu s-sagrifiċċji mingħand in-nies. Mhijiex sitwazzjoni ta' Malti, hija sitwazzjoni ta' madwar id-dinja kollha, nifhem li llum hemm ċertu element ta' fatik ta' għajja, imma dik hija r-realtà u għalhekk dal-mument il-mod kif kull wieħed u waħda minna anke minn f'din il-Kamra bħalissa se nġibu ruħna fil-jiem li ġejjin se jiddetermina il-qagħda ta' kull wieħed u waħda minna u ta' pajjiżna fix-xhur li ġejjin. Konvint li jekk inkunu responsabbli f'dan ix-xahar se nkunu qed naqtaw il-frott tad-deċiżjonijiet responsabbli li se nieħdu fil-jiem li ġejjin. Jekk se nkunu responsabbli, allura nistgħu nissugraw illi ma naqtawx il-frott tal-frott tajjeb u għalhekk nappella għal din ir-responsabilità. Partikolarment f'dak il-weekend tal-Karnival kruċjali li nkunu responsabbli ma' xulxin. Grazzi. Rigward il-numri, ħanna mloċara, l-AstraZeneca għada ma ġietx awtorizzata u ma nistgħux nieħduha bħala fatta li ħatkun awtorizzata. Ġifieri għalkemm l-MHRA li l-awtorità Ingliża awtorizzata l-użu fl-Ingilterra, l-European Medicines Agency hija aġenzija li tagħmel xogħla indipendentement minn kulħadd ieħor u tasal konklużjonijiet tagħha b'mod indipendenti. Jalla tkun approvata imma sissa ma hijiex. Ġifieri sissa nista' ngħidlek x'għandna mingħand il-żewġ kumpaniji li huma approvati, Pfizer u Moderna, illi bħalma tafu diġà x'qed kemm darba min-naħa tal-Pfizer għandna 670,000 doża illi huma ordinati u għandna 100,000 doża li huma ordnati mingħand il-Moderna. Kif għadu kemm qal il-Prim Ministru għandna il-fondi u qegħdin naħdmu biex ikollna 80,000 doża oħra tal-Moderna u qegħdin ukoll inkomplu nimbuttaw biex dawk intellaw mal-170,000 oħra. Jiġifieri b'kollox inkollna bejn il-Moderna u l-Pfizer biss 940,000 doża għal pajjiżna li meta tqies li daw taqsamhom bejn tnejn fit-tnejn kull persuna għandu bżonn żewġ dożi. U meta tqies li l-ebda vaċċin mhu liċenzjat għal żgħażagħ jew tfal taħt is-16-il sena, ifisser li jkollna bil-Pfizer u Moderna biss biżżejjed dożi biex nlaqmu darbtej il-poplu Malti wawċi kollu. Good afternoon, Claire Farrugia from Times of Malta. So first question, will the number of people allowed in rentals be worked out in the same way as in restaurants? So that means will the number on the license be you'd need to have less people in your farmhouse? And if that's not the case, why? And on schools, you've insisted that you've kept them open because it keeps the numbers down. Are you looking at cancelling holidays, the carnival holidays completely to keep the numbers down? Thank you. Grazzi Claire, ma ngħidx li n-numru ta' nies li għandhom joqogħdu fil-farmhouses jew akkomodazzjoni oħra se jkun inqas, se jkun skont il-liċenzja. Jiġifieri jekk il-liċenzja lilek tgħidlek illi għandek numru ta' sodot li huma liċenzjati, in-numru ta' nies ġo dik il-proprjetà jrid ikun skont in-numru ta' sodot liċenzjati. Tista' tgħid li kien hemm tnaqqis jekk inti tgħid f'ċirkostanzi normali u permissibbli li inti għall-argument għamilt parti ġo din il-farmhouse. Dal-mument qed ngħidu le. F'dal-mument mhux prudenti li jkollok ġabri ta' nies li jiltaqgħu ġo farmhouses, ġo akkomodazzjoni oħra. Iżjed minn numru ta' sodot liċenzjati. Ġifieri jekk il-farmhouse għandek numru ta' sodot liċenzjati li huwa ta' 4, in-nies preżenti ġo dik ir-residenza irid ikun ta' mhux iktar minn 4. Dwar il-kwistjoni tal-iskejjel, fid-diskors tiegħi aktar qabel
qed x'inhija x-xewqa tiegħi, imma ma jfissirx li nista' nimponi x-xewqa tiegħi. L-appell naħseb illi kien ċar. U l-appell huwa li aħna bħala gvern maħniex qed ngħidu illi jekk se jintilfu numru ta' vaganzi, dak se jintilfu u ma jintraddux lura. Ix-xewqa tiegħi jew is-suġġeriment tiegħi huwa f'dan il-mument jekk ikunx prudenti illi flok ikollna il-vaganzi tal-karnival u tfal li mhumiex qed jattendu l-iskola u jkollna sitwazzjoni ta' min mar jinnaf antin-nanniet u min mar holiday u min mar farmhouse, ikunx prudenti li nagħmlu dak is-sagrifiċċju kollettiv u l-festi l-vaganzi li jintilfu wara il-weekend tal-karnival, fil-weekend tal-karnival, jitpattew jiġifieri jittieħdu lura fi ġranet oħrajn jekk huwiex li l-iskejjel jagħlqu jumejn 3 ijiem qabel għall-vakanzi tas-sajf, jekk huwiex format alternattiv ieħor. Din hija xewqa tiegħi, ma mhijiex xewqa li nistennew. Hemm diskussjonijiet illi huma għaddejjin, hemm spiritu ta' dialogu. Nemmen li huwa spiritu qed niddiskutu fi spiritu ta' responsabilità, però ma nistgħux nimponu d-deċiżjoni. Dik hija x-xewqa tiegħi nemmen li jkun suġġerimenti li tajjeb illi jiġi konsidrat. Nsalmilkom Samuel Lucas minn One News. Prim Ministru għandu żewġ mistoqsijiet. Ħabbart 7 miżuri. Kemm tħoss li dawn huma miżuri bilanċjati biex nevitaw l-istess sitwazzjoni bħal pajjiżi bħal Olanda fi kliem ieħor għaliex se nkunu qed ngħidu le għal curfew u għal-lockdown u l-istidin tan-negozji x'tgħidilhom partikolarment lil dawk tal-bars. Dawn il-miżuri ovvjament se jimpattaw miżjed, però hemm il-COVID wage supplement, hemm issa l-għajnuna finanzjarja li tħabbret li ġiet irdupjata. Kemm importanti li dawn min-naħa tagħhom jikkollaboraw biex anki wara dan ix-xahar tkompli ddur ir-rota. Il-bieraħ għall-ewwel darba l-oppożizzjoni qalet li hija kontra l-lockdown. Din hija l-pożizzjoni li aħna tlaqna biha minn Marzu tas-sena li għaddiet u nfakkar kemm kellna kritika fuq din il-pożizzjoni, pressjonijiet li ġew minn kull naħa quddiem il-ġenb minn wara pressjonijiet biex il-pajjiż nixtuh ġo lockdown. U nfakkar meta dakinhar kont spjegajt li lockdown ifisser house arrest għan-nies tagħna nftakar il-baraxx ta' kritika. L-bieraħ smajt il-kap tal-oppożizzjoni li qal li l-oppożizzjoni hija kontra lockdown. Il-curfew, nerġa' nsemmi l-każ tal-Olanda. Sar curfew hemmhekk u kellek in-nies li litteralment irvellaw. U tifhimhom, mhux għax in-nies rajna li tinħaraq testing station tal-COVID. Jiġifieri qed biex nifhmu s-sitwazzjoni kemm ikkomplikat ruħha il-barra minn xtutna. Għaliex in-nies ir-realtà hija li għajjew u meta n-nies tgħidilhom jew trid toqgħod fid-dar tiegħek il-ġurnata kollha, jew minn ħin sa ħin ma tistax toħroġ minn ġewwa d-dar tiegħek. Qed tifhem li qed titfa' pressjoni fuq is-saħħa mentali tan-nies, qed titfa' lin-nies f'ansjetà li issa ilna viċin is-sena b'restrizzjonijiet. Jiġifieri dak li għamilna dejjem mexa fuq il-prinċipju ewlieni tal-bilanċ. Il-bilanċ bejn li nipproteġu is-saħħa u the-lives u il-livelihoods, l-għajxien tan-nies. Imma rridu nifhmu wkoll, nifhem lil kulħadd, nifhem lis-sidin tal-bars, nifhem lis-sidin tal-każini illi għaddejjin mid-tbatija li ilhom issa ġimgħa twal illi huma magħluqin u għalhekk illi nedejna din l-iskema ġdida jiġifieri li tmur lil il-weight supplement, il-sidin bars u każini diġà jirċievu il-weight supplement imma qalulna aħna għandna pressjonijiet addizzjonali bil-fatt li ma nistgħux noperaw. U għalhekk li ħabbar din l-iskema ta' 2.2 miljun li se jitqasmu bejniethom u għalhekk se nħarsu wkoll il-quddiem biex jitqasmu l-vouchers ukoll, il-messaġġ tiegħi jibqa' wieħed ta' ottimiżmu, tama u kuraġġ. Ma ħanħallu lill-ebda negozju, ma ħanħallu lill-ebda ħaddiem illi f'dan il-mument importanti nħalluhom waħedhom. Imxejn hekk fil-bidu tal-pandemija, issa li qed inħarsu lejn it-tmiem tal-pandemija definittivament maħna se nħallu lil ħadd waħdu għal daqstant se jibqa' l-gvern illi l-peace se jerfgħu u lin-nies nagħtuhom sostenn, tama u kuraġġ. Grazzi. Hemmhekk għadna kif segwejna l-konferenza tal-aħbarijiet mill-Berġa ta' Kastilja li matula l-Prim Ministru Robert Abela ħabbar ta' miżuri għat-trażżin tal-imxija tal-COVID matul frar, mod partikolari għal-weekend tal-Karnival. Il-Prim Ministru ħabbar li matul frar kollu